Dikjerazzjoni ta' Jeffrey Pulicino Orlando tikkonferma l-aħbar li xandar One News dwar kif id-deputati nazzjonalisti tabbew bir-responsabilità li kienu se jwaqqgħu il-gvern jekk il-vot dwar iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa ma jmurx favur il-gvern. Il-ħadd li għadda One News irrapporta kif saret pressjoni fuq deputati nazzjonalisti li kienu kritiċi dwar il-paga doppja. Saħansitra ntqallilhom li jekk il-mozzjoni tal-oppożizzjoni kollha maġġoranza, il-Prim Ministru kien ikollu jsejjaħ elezzjoni ġenerali. Fuq Facebook id-deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando ikkonferma din l-aħbar. Stqar li mhu se jħalli l-ħadd jużah bħala skuża biex tissejjaħ elezzjoni bikrija. Jeffrey Pulicino Orlando kien qed iwieġeb għal kumment ta' individwu li staqsih għalfejn mużax il-kuxjenza tiegħu meta vvota mal-gvern is-Sibt li għadda. Fittra li qassam qabel ma vvota mal-gvern is-Sibt li għadda, id-deputat nazzjonalista Jasmine Muljet ukoll taxxifhem li saret pressjoni fuq id-deputati li kienu kritiċi taż-żieda lil Prim Ministru talilu nnifsu u lil ministri tiegħu. Fi kliemu huwa kien kostrett jivvota mal-gvern biex ma jneħħix it-tranquillità f'dawk li sejjaħ żminijiet storiċi għal pajjiżna.